L-odwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu maħna l-ewwel ta' April sabiex intellaw din il-polza għadħul fl-iskejjel tal-Knisja, polza li tirrigwarda tfal li huma klassifikati u organizzati bħala każijiet serji. F'dan il-każ tagħna tal-lum mhux se jixxandru ismijiet imma ntellaw il-polza skont il-numru tal-applikazzjoni. Aħna l-sessjonijiet tagħna huma maqsuma dolod ħantellaw diversi polots, diversi għax it-tfal huma maqsumin fi gruppi differenti. Għalhekk qabel ma nagħtu bidu għal dawn il-polots, aħna l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna mbagħad ngħaddu għal polots u mbagħad ngħidulkom kif se nkomplu. Kif se nkomplu fil-fatt nikkomunikaw magħkom iktar fid-dettall aktar il-qudiem. Għalhekk qabel ma nibdew intellaw il-polots nitolbu ftit flimkien. Kif intom tafu propju f'dan il-weekend se jkollna magħna il-Papa Franġisku, għalhekk nixtieq li nitolbu permezz tat-talba li qed tingħad f'ħafna postijiet u f'ħafna knejjes waqt il-quddies għaż-żjara tal-Papa Franġisku. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxenna ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed aħna minn aħna u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-sliem, fil-paċi. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Għalhekk wara din it-talba ċkejkna fejn tippreparana biex għadha nilqgħu lill-Papa Franġisku fostna, nagħtu bidu għal polots li issa se jintefgħu ġewwa Lurdna. Aħna għandna diversi gruppi, l-ewwel grupp huwa ta' tfal tal-ewwel kriterju li huma subin għadħul fil-Form 1. L-ewwel grupp huwa grupp ta' 5 tfal li għandhom is-support tal-LSC 1-to-1. Wara dawn it-tfal mbagħad se ntellaw il-polza ta' grupp ieħor li għandhom is-support tal-LSC shared, mhux il-ħin kollu l-LSC supportja diversi tfal matul il-ġurnata fl-istess ħin. Mbagħad għandna wkoll 5 oħra warahom li għandhom is-support għal ftit ħin tal-LSC. Fl-aħħar għandna wkoll m'għandniex polza fil-fatt għax għandna każ wieħed ta' tifel li għad statementing in process li għadu kif applika biex jingħata s-support u ma nafux support sa jingħata. Għalhekk dan jiġi klassifikat fi grupp għalih. Nagħtu bidu għal din l-ewwel polza mela li fiha ħedu 5 tfal 1-to-1 għandhom is-support ta' 1-to-1 tfal subien għal Form 1. Nagħtu bidu għandna l-ewwel polza fidejja. U din huwa tan-number 683. 683. It-tieni wieħed huwa tal-618. 618. It-tielet wieħed huwa ta' dak li għandu n-number 682. 682. Dali missa għandu il-number 621. 621. U fost dan il-grupp, l-aħħar wieħed li għandna f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru 649. 649. Din kien l-ewwel polza ta' dan il-grupp ċkejken ta' 5 tfal li għandhom is-support 1-to-1. U hekk issa għandna l-klassifikazzjoni tagħhom wara xulxin. Issa ħantellaw polza bejn dawk li għandhom is-support shared, ġifieri l-LSC jissapportja iktar minn tifel wieħed, mhux bħal oħrajn li l-LSC jissapportja tifel wieħed, u hawnhekk għandna grupp ta' 11. Nfakkar li dawn meta niġu biex tażlu l-iskola, l-ewwel jażel il-1 tal-1-to-1, u mbagħad jażel il-1 tax-shared, u mbagħad jażel il-1
particular lessons ta' dak li għandu support għal ftit sigħat matul il-ġurnata u mbagħad il-one tal-statementing in process. Mbagħad naqbdu it-twos tal-one-to-one, it-twos tal-shared, it-twos tal-shared u kieku kellna particular lessons ieħor kien ikun wieħed minnhom. Ekku fidejja għandi issa l-ewwel dak li ġie fl-ewwel wieħed f'dan it-tieni grupp u għandna s-6-6-2, 6-6-2. U issa għandna dak li ġie fit-tieni post 6-4-0, 6-4-0. U t-tielet għandna 6-6-8, 6-6-8. 6-7-5, 6-7-5, 6-7-5. 6-6-0, 6-6-0. 6-7-2, 6-7-2, 6-7-2. 6-0-2, 6-0-2. 6-3-2, 6-3-2, 6-3-2. 6-2-5, 6-2-5. 6-4-3, 6-4-3. 6-8-6, 6-8-6. Dan huwa l-aħħar wieħed minn dan il-grupp. Ma nafx jekk nistgħux nerġgħu naqraw dawk tal-ewwel grupp tal-one-to-ones. Forsi sakemm intefgħu fil-urna il-ħames applikanti li ħejdu sehem bħala particular lessons, nerġgħu naqraw dawk li qegħdin li ġew fil-one-to-one. Mela l-one-to-one, number 1, 6-8-3. 2, 6-1-8. 3, 6-8-2. 4, 6-2-1. 5, 6-4-9. Ekku. All right, mela. Sorry. Il-grupp ta' shared 1, 6-6-2. 2, 6-4-0. 3, 6-6-8. 4, 6-7-5. 5, 6-6-0. 6, 6-7-2. 7, 6-0-2. 8, 6-3-2. 9, 6-2-5. 10, 6-4-3. 11, 6-8-6. Inkomplu bil-polza, sanna t-tielet polza ta' t-tielet grupp li għanna 5 fihom li għandhom is-support għal ftit sigħat matul il-ġurnata. L-ewwel wieħed li għandna f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru 6-5-9, 6-5-9. It-tieni wieħed li għandna f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru 6-1-2, 6-1-2, 6-1-2. U issa jmiss il-dak li għandu n-numru 1-9-1-8, 1918. U issa nagħtu l-miss lil dak li għandu n-numru 6-2-8, 6-2-8, 6-2-8. 6-0-6-6-0-6. Ekku spiċċajna din il-polza wkoll. Fil-grupp li għandna parteċipant wieħed għandna lil dak li huwa ta' statementing in process huwa dak li għandu n-numru
1673. 1673. Ma nafx il-kamera, ekku l-kamera nirringrazzjah il-kameraman li qabad ukoll il-dan it-tifel li huwa fi grupp waħdu. U se jerġgħu jinqraw dawk il-pożizzjoni ta' dawk il-5 applikanti li huma ta' particular lessons li għandhom is-support għal ftit sigħat matul il-ġurnata. Group particular lessons 1, 659, 2, 612, 3, 1918, 4, 628, 5, 606. Il-grupp tal-statementing in process 1, 1673. Mela, dawk kienu l-polots li rigwardaw it-tfal tal-ewwel kriterju subin għadħul fil-Form 1. Issa ħanaddu għal serje ta' polots oħra li rigwardaw din id-darba għadħul fl-ewwel sena primarja, mhux l-ewwel sena sekondarja, ma fl-ewwel sena primarja year 1 u ma subin ukoll. Għandna żewġ titfal bħala social cases, għandna 3 titfal 1-to-1 bis-support full-time, għandna 4 shared u għandna għal darba oħra għandna wkoll tifel li għad fil-proċess li jkollu statement. Ħanatu bidu għal din il-polza li jmiss mela tħul fl-ewwel sena primarja għas-subien żewġ każijiet ta' social cases. Ekku l-ewwel wieħed huwa tal-dak li għandu n-numru 1001. Tini wieħed huwa dak li għandu n-number 635635. Ekku, issa ngħaddu għal polza oħra, jiena se dan it-tanza nit fil-mobile, ħaġa li nsejt nagħmilha qabel bdejna din is-sessjoni. Sakemm jinfetaħ l-envelope u jitpoġġew l-applikazzjonijiet fl-urna, nixtieq ninformakom li m'għandna wkoll dolodu għandna lin-notar Robert Aquilina li jiċċertifika li dan il-proċess dawn il-polots qed isiru sew kif taraw qed jiffirma kull applikazzjoni li ssir, kull polza li titla' u għandna wkoll it-tim tal-uffiċċju għadħul fl-iskejl tal-Knisja mmexxi mis-Sinjura Cynthia Kassar li qed jieħu ħsieb dina il-polza. Nixtieq nirringrazzjahom tal-preparazzjonijiet u x-xogħol li qegħdin jagħmlu. Naħseb nistgħu ngħaddu issa biex naqraw ir-riżultat tal-polza ta' dina l-ewwel waħda, tat-tieni waħda li għandna ta' dawk l-tfal li huma għandhom support 1-to-1, l-ewwel wieħed huwa 681. 681. 681. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru 605. 605. 605. 658. 658. 658. Dawn huma t-tlet titfal li qegħdin fil-polza mela għal 1-to-1 li għandhom is-support 1-to-1 nistgħu nerġgħu naqraw dawn ir-riżultati kemm tas-social cases u anke ta' dawn li għandhom is-support 1-to-1. Social cases 1, 1001, 2, 635. Group 1-to-1, 1, 681, 2, 605, 3, 658. Issa ngħaddu għal polza ta' dak il-grupp li għandhom support shared, ġifieri l-LSC support iktar minn tifel wieħed għandna 4 f'dan il-grupp u l-ewwel wieħed fosthom li telat il-polza tiegħu issa huwa dak li għandu n-numru 639. 639. 639. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru 651. 651. 651. U r-raba wieħed li jew it-tielet li għandu n-numru 661. 661. 661. U dan li għad fil-raba post li għandu n-numru 604. 604. 604. Din kienet il-polza ta' dawk li għanna
fil-proċess fil-polza ta' dan il-grupp li għandhom is-support shared, għandna wkoll u kif għadna fil-bidu li għandna tifel ukoll li għadu fil-proċess li jingħata s-support għalhekk qiegħed fil-grupp ta' statementing in process għandna wieħed u n-numru tiegħu huwa 650. Din kienet il-polza, naħseb nistgħu nerġgħu naqraw dan ir-riżultat. Ekku. Group shared 1 639 2 651 3 661 4 604. Statementing in process 1 650. Mela, dawk il-polots li kellna għalissa, iktar il-qoddim għan ieħor. Skużawni għax għandna wkoll applikazzjoni għal polza tal-bniet li għandna tifla waħda biss ukoll hija statementing in process għadha ma natax is-support għadha fil-proċess li jiġi determinat support sa jkollha u din għandna n-numru 667. Infakkar li meta niġu biex tażlu intom il-postijiet l-iskola għal dawn it-tfal, l-ewwel nażlu il-ones, ġifieri l-ewwel il-one li għandu support one-to-one, u mbagħad dak li għandu l-ewwel wieħed li għandu support shared, u mbagħad l-ewwel wieħed li għandu support particular lessons, u mbagħad dak li għandu support statementing in process. U mbagħad ngħaddu għan number twos, dawk li ġew fit-tieni post, one-to-ones, u mbagħad it-tieni wieħed li ġie shared, u mbagħad it-tieni wieħed li ġie bil-particular lessons. U nibqgħu niżlin dejjem hekk tajjeb. Din hija sessjoni li sa tieqaf hawnhekk dolodu ta' dawn l-ewwel polots iktar quddiem ħajkonna polots oħra li jirragwardaw it-tfal bis-support imma ta' u każijiet serji imma tat-tielet kriterju. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, infakkar li r-riżultat ta' dawn il-polots kunu tistgħu taraw fuq il-website minn għada tajjeb fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja u tistgħu taraw dan il-riżultat hemmhekk. Tkunu tistgħu taraw il-video ta' din it-trasmissjoni wkoll li jitpoġġa d-dispożizzjoni tagħkom. Nirringrazzja ħafna lil Media tal-support li għatuna, il-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja, lin-Nutar Robert Aquilina u s-support li nsibu mill-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja u anke mis-Segretarjat tal-Edukazzjoni u anke mill-Kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja. Grazzi u nawguralkom il-ġurnata tajba.